Il-President tar-Repubblika għandu immedjatament jaġixxi biex jieħu f'idejh is-sitwazzjoni preżenti fil-pajjiż ħalli noħorġu minnha malajr. Il-President għandu jkun katalist biex jgħaqad flimkien lill-pajjiż u flimkien nagħmlu sens mis-soċjetà tagħna. Kien dan il-messaġġ tal-editorjal tal-ġimgħa fil-Journal Times of Malta, editorjal li appella lill-President ta' Malta George Vella sabiex jieħu azzjoni. Fl-aħħar sigħat anke l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija reġa' wera kif fid-dawl tas-sitwazzjoni ta' kriżi li ninsabu fiha, il-President ta' Malta jrid jieħu azzjoni. President tar-Repubblika mhux biss taħt iċ-ċirkostanzi partikolari jagħmel jaħtar il-Prim Ministru ta' pajjiż, imma wkoll ineħħi billi jinstiga il-proċess illi jista' jwassal għal daqstant. Il-kap tal-Oppożizzjoni saħaq li dan ma jeħtieġ biss l-aġir tal-President imma wkoll tad-Deputat Prim Ministru membri tal-Gvern biex jerfgħu r-responsabbiltà tagħhom. L-editorjal ta' Times of Malta mir-referenza wkoll għal proposti li faslet l-Oppożizzjoni sabiex is-sitwazzjoni li l-pajjiż għaddej minnha bħalissa ma terġax isseħħ. Jingħad ukoll li dawn il-proposti huma bidu tajjeb immens, però jrid ikun hemm l-impenn miż-żewġ partijiet politiċi mhux biss min-naħa tal-Oppożizzjoni. Bħala pajjiż biex nassiguraw is-saltna tad-dritt għandha tkun priorità assoluta u biex isir dan irid ikollna separazzjoni tal-poteri. Għalhekk hu inaċċettabbli li l-Prim Ministru jkomplu jkollu f'idejh kważi poter assolut li jiddefinixxu l-politika, is-soċjetà u l-istrateġija tal-pajjiż. L-editorjal ta' Times jinsisti li l-President George Vella jaġixxi issa biex pajjiżna jibda l-proċess ta' fejqan u nirritornaw għan-normalità.